Il-ġimgħa mqazza f'pajjiżna ma ġġibx biss magħha żmien ta' sawm iżda wkoll bosta ekel tradizzjonali li l-Maltin jistennew minn sena l sena. Bejn il-Kwarezimar tar-Randan u l-Figolli tal-Għajt, f'ħames ix-xirka tidħol fil-gċejjen Maltin il-qaqqa tal-Apostli. One News żar il-forn ta' Paul ta' Kalċ fal-Qormi fejn segwejna l-proċess mill-qrib ta' kif issir din il-ħobża tradizzjonali. Il-furnar Paul Vella magħruf aħjar bħala ta' Kalċ spjega kif il-qaqqa tal-Apostli jaġnuha bħalma jaġnu l-bezzun. L-ingredienti huma tqiq, melħ, mira, bread improver u sourdough. Għandek ftit butir, ħelu, marġerina u daqsxejn zokkor. Naġnuhom flimkien mal-ilma, jagħmlu isu xi kwarta, iduru. Wara li jħallu l-aġina toqgħod għal 5 minuti jibdew jiffurmawha. Saħaq kif il-proċess inbidel sew minn kif kienu jagħmlu għandna n-nitt tiegħu li wkoll kienu furnara għax illum l-aġina ssiru tinqata' permezz tal-magna filwaqt li qabel kollox kien isir blidejn. Fawaġa l-magna, joħorġu biċċiet, isir bezzon, inħallih joqgħod għal xi ftit tal-ħin u mbagħad fawhom fuq xulxin. Nibdew niffurmaw bħala qaqa, intu għal ġinġlil, nagħmluha ġallandi. Kif illestuhom u mbagħad naqbdu nagħmlu l-lews. Bħala lews nagħmlu 6 u ntuhom qasma bejkon lewsa. Biex iżommu ma' tradizzjoni l-qaqqa tinħema fil-forn tal-ħatab. Paul ta' Kalċ qalilna li l-aqwa mod kif tittiekel il-qaqqa jibqa' dejjem b'dilka butir immellaħ. Qalilna li t-talba li żdiedet ħafna u l-Fran saru jaħdmu għatu lir-Randan kollu. Madankollu l-produzzjoni tagħha mid-Doluri sal-ġimgħa l-kbira ma taqafx. Aħna qisna nibdew għaxar qabel. Il-qaqa nibdew bi ftit, dak li jkun isu ilu ma jduqa jixtriha. Mbagħad iktar ma nersqu lej id-Doluri, kulħadd isu il-ġimgħa il-ġurnata tad-Doluri kulħadd jiġieħu qaqa iktar mill-ħobża. Mbagħad isek tarġa' tibda f'ħames ix-xirka u mbagħad il-qofol tagħha fil-ġimgħa l-kbira fil-għodu l-iktar li tinbieħ. Paul ta' Kalċ qal li għalkemm f'dawn it-tliet ijiem il-klijenti tiegħu ifittxu iżjed il-qaqqa tal-Apostli, il-ħobża tal-Malti xorta waħda tibqa' popolari. Dan speċjalment ma' dawk li għadhom jagħmlu s-sawma tradizzjonali tal-ħobsu l-ilma f'nar il-ġimgħa l-kbira. Bekk il-furnara jibqgħu jaħdmu furna ta' ħobsu f'tajjar tal-Malti kull satejn bħal kumplament tas-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.